L-Assoċjazzjoni tat-Tobba qed titlob għal restrizzjonijiet urġenti jekk iridu li jkun evitat kollas totali tas-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna. It-Tobba saħqu li wasal iż-żmien li l-Gvern jiffaċċja r-realtà u jieħu deċiżjonijiet ibbażati fuq il-pariri tal-esperti mediċi. Illum għandu ragan. Fis-qarrija l-mam qalet li f'7 ijiem il-medja ta' każi ġodda tela tal-125 kuljum. Dan apparti l-imwiet regolari. Fit-taqsima tal-kura intensiva hemm 16 pazjent u aktar minn 80 persuna jinsabu għal kura fl-isptarijiet. L-Assoċjazzjoni insistiet li b'dan in-numru ta' każi ġodda ta' kuljum se tiżdied il-pressjoni fuq l-ITU. Barra minn hekk, kompli tajt il-mam, it-taqsima tal-contact tracing mhux laħaq man-numru ta' każi u tilfet l-effiċenza tagħha. Ix-xeni li rajna f'paċe fil-issibt filgħaxija juru li teżisti problema fejn qatt ta' persuni mhumiex iżommu mar-regoli għax qed jassumu li l-Gvern mhux se jinfurzhom. It-Tobba qalu l-Ministru Camilleri għandu għal xiex jirrabja għaliex dan hu r-riżultat ta' 6 xhur ta' messaġġi konfliġġenti u infurzar ta' parsi. Dan apparti li l-aġir tal-Prim Ministru mal-ġurnalisti ftit tal-jiem ilu ma setax ikun ta' eżempju qar lill-kumplament tal-poplu. L-Assoċjazzjoni fakret li l-budget isemmi l-kelma Covid 7 darbit biss u l-kelma riċessjoni ma semmiċ lanqas darba waħda. Xhieda li l-Gvern huwa illuż u mhux jifhem il-perikli kbar għaċ-ċittadin. Il-mam qalet li dan mhuwiex żmien ta' business as usual u tenniet li l-Gvern m'għandux għażla oħra għajr li jaġixxi b'mod immedjat inkella s-sitwazzjoni se tispiċċa għal kollox bla kontroll.